Operaturi fil-qasam tal-fintech jistgħu japplikaw sabiex jittestjaw l-innovazzjonijiet tagħhom taħt il-kappa tal-Awtorità Maltija għas-servizzi finanzjarji. Dan jista' jsir taħt l-MFSA Fintech Regularity Sandbox għal perjodu ta' żmien u taħt diversi kundizzjonijiet. Il-kap eżekuttiv tal-MFSA Joe Kuxkieri qal li din l-inizjattiva tilħaq waħda mill-għanijiet tal-Awtorità taħt l-istrateġija tal-fintech li bdiet is-sena li għaddiet. Semma li din se tagħti opportunità lil kumpaniji fis-settur sabiex jipprovdu soluzzjonijiet teknoloġiċi. Naraw daw it-teknoloġiji x'valur qegħdin iżidu għall-klijenti li jixtru s-servizzi finanzjarji. Naraw anke huma x'valur qed iżidu anke l-prodotti fis-servizzi finanzjarji u naraw daqsxejn anke l-effiċjenza u t-tip ta' teknoloġija li jiġu lonċjati. U aħna wkoll bħala awtorità ħanitalmu minn dal-proċess ukoll. Għax ovvjament ħan naraw teknoloġiji ġodda li tiġu proposti anke forsi maħsuba. Nkun nistgħu mbagħad anke nfasslu policies ġodda biex ovvjament nagħtu iktar spinta lill-iżvilupp u l-innovazzjoni teknoloġika fis-settur finanzjarju. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Clayton Bartolo faħħar din l-inizjattiva u spjega li din se tkompli tikkontribwixxi lejn il-kompetittività u l-attività ekonomika. Qegħdin inkomplu noħolqu iżjed opportunitajiet ta' xogħol għal żgħażagħ Maltin illi jażlu illi jitlu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Hawnhekk qegħdin naraw kif ser inżewġu t-teknoloġija flimkien mas-servizzi finanzjarji biex bekk inkomplu insettqu dan is-settur ġdid li huwa il-futur u li ħajjenna biex inkomplu niddiversifikaw l-ekonomija ta' pajjiżna.